Fit-tieni jum ta' attivitajiet fi ġnien l-Arusa tal-Mosta, il-Partit Nazzjonalista nnieda l-kampanja tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali madwar Malta Għawdex fejn preżenti kien hemm il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. F'diskors li sar mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech huwa fisser kif il-Partit Nazzjonalista qed joffri kandidati li verament jaħdmu għalik. Jekk tridu l-aħjar, għażlu il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Dawn qegħdin hemm biex jaħdmu għalik, għal Malta, għal Għawdex, għalik fil-lokalità tiegħek. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen u se jibqa' jemmen fil-kunsilli lokali li jżommu kuntatt dirett mar-residenti tal-komunitajiet Maltin u Għawċin. Il-kandidati kollha illi qed jikkontestaw f'isem il-Partit Nazzjonalista huma kollha hemm biex jagħtu servizz lilek u għalik fil-lokalità tiegħek skont il-bżonnijiet tiegħek. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista se jimxi politika onesta n-nies. Pajjiżna qegħdin f'mument delikat fejn fil-waqt li bħala partit ser nibqgħu naħdmu kontinwament għal bżonnijiet li inti għandek fil-familja tiegħek, fuq il-post tax-xogħol, fil-lokalità tiegħek, fil-pjazza, fit-triq, fil-bankina tiegħek, għal dak li qed jolqtok, l-għoli tal-ħajja, it-traffiku, l-ambjent, iż-żamma tal-indafa, immanka iż-żamma in ġenerali ta' pajjiżna u tal-lokalitajiet. Il-kandidati tagħna, dawk li intom ser tażlu, li resqu l-qudiem għaliex iridu jaħdmu għalik. Dawk huma determinati u preparati biex b'enerġija jekk inti tażilhom ikunu qegħdin jaħdmu kontinwament fl-interess tiegħek. Fil-messaġġ li wassal minn ġnien l-Arusa tal-Mosta, Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista permezz tar-rappreżentanti tiegħu fil-Kunsill Lokali se jassigura li l-Gvern ma jibqax jgħaddi gaffa minn fuq ir-residenti. Il-Partit Nazzjonalista huwa dak il-partit li dejjem emmen fl-involviment ta' kull individwu fil-komunità. Politika għalik. Politika li tagħti aktar saħħa lill-lokalitajiet. Maġġoranza ta' Partit Nazzjonalista fil-lokalitajiet tagħna hija garanzija ta' politika ta' fejda li jkollha s-saħħa tieqaf lill-entitajiet governattivi u lill-Gvern milli jgħaddu bħal gaffa minn fuq ir-residenti. Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed joffri politika għalik, politika li tagħti aktar saħħa lill-lokalitajiet. U għalhekk li qed jippreżenta total ta' 293 kandidat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li se jsiru x-xahar id-dieħel.